Insellim l-Amy u nsellem l-telespettaturi kollha ta' Net Television ninsabu hawnhekk fil-lokalità ta' Ħalsafi, lokalità li fiha ftit inqas minn 1800 votant reġistrat u li minnhom ġabru d-dokument tal-vot 96.5% li jfisser żieda ta' punt perċentwali fuq l-aħħar elezzjoni tal-Kunsill Lokali dik tal-2012 fejn kienu nġabru d-dokument tal-vot minn 55.5%. Tajjeb li nfakru lill-telespettaturi tagħna li fil-Kunsill Lokali ta' Ħalsafi hemm 5 kunsilliera u qed jikkandidaw ruhom biex jieħdu l-post ta' dawn il-5 kunsilliera dawn il-kandidati. 4 kandidati għal Partit Nazzjonalista li huma Joanna Abdilla, Publio Abdilla, Peter Paul Busuttil u Grace Farrugia. Għal Partit Laburista 4 kandidati wkoll Redeemer Barber, Francis Kallus, Johan Mula u Carlo Stivala. Tajjeb li nuru wkoll il-fatt li bħalissa għalkemm l-andament huwa wieħed mexxejn bħalissa pjuttost m'hawnx ħafna persuni li qed jiġu jivvutaw f'din il-ħin u f'dan is-sija biss skont il-membri tal-Korp tal-Pulizija li qegħdin hawnhekk jissorveljaw il-post sa minn kmieni dalgħodu jidher li kien hemm numru sabiħ ta' persuni li ġew jivvutaw iktar kmieni filgħodu u mistennija jiżdiedu iktar matul il-jum. Dak kollox għalissa min-naħa tiegħi nawguralkom il-komplament tal-ġurnata tajba.